Għexieren ta' sewwieqa tal-muturi akkumpanjaw lil Chris Sabela fl-aħħar vjaġġ tiegħu wara l-ħamis li għadda. Impatt ma' van fil-bypass tal-Imrieħel temlu ħajtu ħesrem. U d-dinfolla kbira li mhux biss ippakjat il-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl fir-Rabat imma wkoll parti mit-suntier. Iċ-ċelebrant Ray Bonici fisser lil Chris bħala lodda li ġabret tant nies wara Kristu. Fakru bħala żagħżugħ dejjem bid-bissima li kien jaf jitħaq imma mhux waqqgħat ċajt għaliex ara fil-ferħ għandu valur. Kien hawn li Father Bonici appella għal rispett. Rispett minkejja ħsibijiet differenti li wieħed iħaddan, rispett fuq kollox fit-triq. It-triq li ħabta u sabta meta ħadd ma kien qed jistenna ħażdet ħajjet Chris. Għal-funeral attenda wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kif ukoll numru ta' deputati u wkoll kollegi tagħna f'Net Television li kienu jafu lil Chris.